bilen aylisnulek lizbahan yalin tizjet mazmin hayr muley hayr nibmeut hasar nubna utajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin fik il-qana biex bħalek mal-qawma niksbu r-rebħa f'saltnatek bla tmiem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Mike Kallejja. Ħuti Eżies ejjew inkomplu niċċelebraw. Il-Knisja tiċċelebra l-Eid mhux ġurnata il-bieraħ biss, imma tiċċelebra għal 8 ijiem sħaħ daqs li kieku huwa jum wieħed. Il-festa glorjuża ta' Kristu Rebbieħ. Għax kif jgħid San Pawl, kieku Kristu ma qamx, fier ħaj il-fidi tagħna. Jew għalhekk flimkien bi gratitudni u b'ferħ f'qalbna infaħru lill-Alla u ngħidu glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħarruf talla bni l-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt tal-btana, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tkabbar il-Knisja tiegħek bulit ġodda, għati lill-qaddejja tiegħek li permezz ta' ħajja tajba jibqgħu iħarsu fihom il-frott tas-sagrament tat-twelid ġdid li ħadu huma fl-istqarrija tal-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lut bleħenoli, nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u simgħu sewwa se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li jagħmel beħ fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla telaqolkom f'idejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel. U intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall l-irbit tal-mewt, għaliex ma setax ikun li l-mewt iżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu, żammejt lil mulej dejjem qudiemi, għaxu fuq il-lemin tiegħi kif qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela bil-għena l-sini u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama, għax inti ma titlaqx fl-imwiet li ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara taħsir. Inti għarafni t-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u kien mitfun
u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmien tal-Messija u qal: la kien mitluq fl-imwiet u naqqas ġismu marat taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-koll xieda. Għalhekk issa li Alla ulleħ bil-lemenija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali: ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Jien qed lill-mulej inti sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Imbirek lill-mulej li tagħni l-fema, imqar bil-lejl qalbi tgħallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax beħ fl-elementi qatt ma nitħarrek. ħarisni o Alla. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistreħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fil-mwiet u ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar ngħidu flimkien. ħarisni o Alla għax fik jien nistkenn. Int għallibni t-triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ quddiemek, hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek ngħidu flimkien. ħarisni o Alla. Dan hu l-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr minn ħdejn il-qabar kollhom biża' u b'ferħ kbir marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. Wara iltaqa' magħhom Ġesu u qalilhom: Isliem għalikom. Huma resqu lejh, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom: tibżgħu xejn. Morru waslu l-aħbar lil-ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi ħut mill-lases marru l-belt tant il-qassisin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma ġara. Dawn inġabru flimkien ma' xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom: ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna inġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawk ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom. U dil-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Dal-passaġġ iżissuti huwa passaġġ tassew interessanti u sabiħ. Għaliex għandna żewġ kategoriji ta' nies. Għandna n-nisa li jagħmlu esperjenza ta' Kristu xustat u l-Vanġelu hawnhekk jgħidilna u imtlew bil-ferħ. Mela il-ferħ li kif ngħidu anke bil-Malti, meta inti tħossok qalbek fil-paċi, fil-kwiet, hija l-esperjenza tal-irxost. Imbagħad għandna l-kategorija l-oħra
ta' dawk li ma emnux li Kristu huwa ħaj u qalbhom baqgħet vojta imma biex jippruvaw jimlewha bil-flus. Infatti araw xejdulhom morru ftehmu bejniethom u taw lis-soldati kemm xa flus. Issa s-soldati kienu poġġewhom u ordnawlhom joqogħdu għassa mal-qabar. U wejdu hekk ġew id-dixxiepli u serquh waqt li konna reqdejn. Fi kliemhom stess hija ċara il-gidba. Jekk kont rieqed, kif taf min ġiem u fetaħ il-qabar u seraq il-ġisem ta' Ġesu. F'kelma waħda miżjies, ma nistgħux aħna naqraw il-Vanġelu sempliċement storikament jisna qed ngħidu storja ħaġa b'oħra kif ġara, imma rridu naqraw il-ħsieb ta' dak li ġara. U l-ħsieb ta' dan li ġara ta' din il-kidba li jagħtina Mattew hija ċara. Il-flus ma jġalukx tagħmel esperjenza ta' Kristu. Il-flus ma jimlewx il-qalb tiegħek bil-ferħ kif jimlielek Kristu. Ma jfissirx li l-flus mhumiex importanti, għandna nużawhom biex ngħixu mela le, imma jien qalbi għal xi hija miftuħa, għal preżenza ta' Alla f'ħajti jew għal flus, għal dak li jiena rrid nigwadanja. Hekk f'dan l-ewwel jum tal-ottava, kif qedtilkom l-ottava tfisser 8 ijiem ġejja mill-kelma 8. Għaliex? Għaliex il-ġimgħa tagħna hija maħduma u magħmula minn 7 ijiem u kull jum jibda u jispiċċa. It-8 jum, u din hija xi ħaġa li sejrin nisemgħuha kontinwament f'dan il-qari f'dan iż-żmien tal-għid, it-8 jum huwa il-jum tal-qawmien ta' Kristu, l-eternità. Għaliex Kristu bil-qawmien tiegħu lilna aħna l-insara il-bnedmin kollha li huma mifdija u li jemmnu fi Kristu huma n-nies ta' 8 jum, in-nies tal-eternità. Jalla hekk din il-kelma ta' Ġesu, il-kelma li jgħid Ġesu kull meta jiltaqa' mad-dixxiepli tiegħu. Kull meta jiltaqa' ma' dawk li jfittxuh. Hija il-paċi magħkom. Jalla il-paċi ta' Kristu rxost, il-kol kemm aħna timla il-qalb tagħna. Kristu qam mill-imwiet biex ma mmutux aktar. Ejjew nifirħu għalhekk u nitennew fil-mulej, fil-waqt li nitolbuh u ngħidulu: ħares mulej lejn il-mifdijin tiegħek, ħares mulej lejn il-mifdijin tiegħek. Għalli mamdin ġodda biex issa li libsu lil Kristu jikbru fil-fidi tagħhom nitolbu. Għad-dinja għaċċana għal-verità u għal-paċi u s-sliem biex il-ferħ ta' Kristu iwassal il-għaqda fost il-bnedmin kollha nitolbu. Għalina il-koll biex aħna wkoll bħan-nisa tal-Vanġelu nagħmlu esperjenza ta' Kristu rxost fil-ħajja tagħna ta' kuljum nitolbu. Skiet inresqu it-talbiet tagħna, partikolarment hekk nitolbu għal dawk ħutna li qegħdin fl-isptarijiet, għal dawk li sejjer isir xi intervent fuqhom matul din il-ġurnata,
Ek biex il-mulej bid-dawl tiegħu idawwal it-tobba, in-nurses, il-persuni li jduru bihom b'tant imħabba, imma fuq kollox jagħti l-paċi tiegħu lill-morda u lill-anzjani tagħna. Mulej Alla tagħna, fil-misteru tal-Għid inti daħħaltna f'art li tnixxi ħalib u għasel. Għamel minna xhieda kuraġġjużi tal-qawmien ta' Kristu ibnek u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tal-ħajja. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li ġġeddu bl-istqarrija ta' ismek bil-magħmudija jiksbu il-għena ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan għal-jum li fih Kristu ġie sagrifikat il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja, bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, u id-l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej.
Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apposti tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkellmu għadha, ruħi tkun fejna. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni. Id-dem ta' Kristu. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħlejja jissid wis-sultan bebi fuq il-mew qawwiet u setan nannu għalenija glorja u forija
Kristu għammil mew, Kristu jsalet għal-ħaj, Alleluja. Għal-anġlu jasses il-qabar miftuħ li juri l-nisa il-post feqedu. Nannu għalenija, gloria u forija. Kristu għammil mew, Kristu jsalet għal-ħaj, Alleluja. Jehuti fiskiet ta' qalbna nitolbu l-mulej biex jimla l-qalbna bil-paċi tiegħu. Biex jenna inħossu il-preżenza tiegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Fawwar fruħna mulej il-grazzja tal-misteru tal-Eid u lil dawk li qabbattom it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem, għamel li jkun jistgħu ilhom jirċievu id-doni tiegħek bi Kristu Siedna. Ejjew nitolbu dawn it-tliet Ava Marijiet lill-Madonna. Marija l-ewwel mara li ferħet bil-qawmien ta' bina. Mhux għax kien bina, imma li xija l-mara l-aktar maquda ma' Kristu ħaj. Jew nitolbuha hekk biex tnissel fil-qalb tal-familji tagħna, twassal fil-qalba tal-familji tagħna, fil-qalb tal-morda tagħna, l-anzjani, fil-qalb tal-immigranti tagħna, il-paċi ta' Kristu. U għalhekk ngħidu flimkien, Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, is-sija tal-mewtana, amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Irroddu ħajr lill-Alla, alleluja, alleluja.